Il-litterizmu fl-etajiet bikrin jista' jservi sabiex l-tfal nagħlmuhom ħiliet bażiċi marbuta mar-rutina ta' kuljum. Fir-rokna li jmiss se niltaqgħu ma' Angel Haber, l-awtriċi ta' Ninħasel biex inkun nadif, sabiex nitkixfu aktar dwar l-importanza tal-litterizmu għat-tfal iż-żgħar. Il-ktieb Ninħasel biex inkun nadif huwa dwar tifel ta' taħt 3 snin li jirrakkonta il-ħasil tiegħu innifsu. Din l-esperjenza hija din ir-rutina tal-ħasla hija esperjenza ta' gost u edukattiva. Esperjenza ta' gost għax u iħobb iċafċaf u jifqan il-bżieżaq tas-sapun. U hija edukattiva għax qiegħed jirrakkonta x'inhu jiġri waqt il-ħasla u jsemmi l-partijiet tal-ġisem. Jien inħobb ninħasel fil-banju bl-ilma fietel u s-sapun ifuħ. Xriħa ta' sapun. Okay, ċluf, kemm inħobb inċafċaf fl-ilma. Ħafna bżieżaq tas-sapun, kbar u żgħar, itiru l-fuq u l-fuq. Il-ħsieb ġie milli t-tfal sa minn xkunitom ikunu qegħdin jitalmu minn dak li qiegħed jiġri madwarhom. U r-rutina ta' attività tista' tkun opportunità biex jitalmu l-lingwa. Waqt il-ħasil ta' ġisem wieħed isemmi l-verbi nixxotta, nċafċaf, isemmi l-partijiet tal-ġisem fuq s'isfel. Kif ukoll isemmi x'nużaw biex ninħaslu bis-sapun, ix-xugaman. U b'hekk meta l-ġenituri jew kustodju jaqra l-ktieb mat-tifel jew tifla, il-ktieb iservi ta' spunta għalihom biex wara li jkunu qraw jibdew ħadmu l-lingwa waqt li jkunu qegħdin jinħasslu. Il-ktieb ħajjar il-qari u t-taħdid għax meta l-ġenitur jew kustodju ikollu l-tarbija jew it-tifel jew tifla ta' taħt 3 snin fuq ħoġru waqt li qegħdin jaqraw il-ktieb, it-tifel jibda jara lilu nnifsu fil-ktieb għax il-ħasil ta' ġismu tkun rutina. U b'hekk meta l-omm jew il-missier ikunu qegħdin jgħinu lit-tifel jinħasel ikollhom ċans biex iħaddmu l-lingwa li jkunu ntaqgħu magħha fil-ktieb. 1, 2, 3 bżieżaq tas-sapun ma' kull imkien. Fuq xari, fuq mnieħri, fuq widnejja, fuq spallejja, fuq subajja ta' jdejja, fuq zaqqi, fuq irkubtejja, fuq subajja ta' saqajja. Nipprova naqbad il-bżieżaq tas-sapun pum pa' pum. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.